Kien fil-blokka ta' appartamenti ta' warajja meta kmini dalodu għal ħabta ta' 8:30 inkisret xi ftit rutina normali hawnhekk fi triq il-Knisja f'San Pawl il-Baħar. Nar kif disgwit familjari tfajjel ta' 16-il sena ta' xi daqqiet ta' sikkina lil-ommu mara ta' 51 sena it-tnejn residenti San Pawl il-Baħar. Minnu fih fuq il-post sejħet ambulanza li ħadet lil mar l-Isptar Mater Dei fejn iktar tard ġiet iċċertifikata li tinsab f'qagħda kritika. Iż-żagħżugħ għalkemm taħt l-età ħarab minn fuq il-post bil-karozza ta' missieru. Irritorna d-dar madwar satejn wara fejn kien arrestat minn uffiċjali tar-Rapid Intervention Unit u aktar tard itgħet l-Isptar Monte Carmeli biex jinżamm taħt osservazzjoni. Dan fid-dawl li żagħżugħ għandu kundizzjoni medika u allura jrid ikun stabbilit jekk kienx konxju ta' dak li jagħmel. L-omm li għal xi ħin kienet fil-periklu tal-mewt qalbet għall-aħjar u għalkemm qiegħda f'qagħda stabbli sofrit minn ġrieħi ta' natura gravi. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Aqsa li ħatter diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.